Tnediet kampanja edukattiva għat-tfal tal-iskola dwar l-indafa fit-toroq fejn jidħlu l-annimali fuq l-inizjattiva tal-Kunsill lokali taż-Żurrieq. Dan qed isir biex titqajjem kuxjenza dwar in-nuqqas ta' ndafa li jista' jkun hemm fil-lokalitajiet jekk is-sidien tal-annimali ma jnatfux wara l-annimali tagħhom minnu fih. Il-kampanja qed issir b'ħidma mal-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi, il-LESA u l-Kummissjoni tat-Trattament Xieraq tal-Annimali. Meta ġejna avviċinati bħala Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi mill-Kunsill lokali taż-Żurrieq għal din il-kampanja, aħna lqajniha ferħ kbir. Għaliex kampanji bħal dawn huma fil-linji gwida tagħna bħala fondazzjoni. Is-Sindku taż-Żurrieq Rita Grima qalet li dan kollu se jgħin biex l-irħula jinżammu notfa. Biex inħeġġu t-tfal li jgħidu l-parents tagħhom biex joħorġu bil-borża. Il-fatt ġejna nqasmu il-boros ġol l-iskola tfal li huma adulti għax it-tfal żgħar ma jistax intuhom boros biex inħeġġu l-parents tagħhom ħalli jkunu jistgħu joħorġu bil-borża. U inizjattiva oħra li l-kelb m'għandux ikun bla ċinga. Intant il-Ministru għall-Edukazzjoni u Bonnici spjega li dawn il-kampanji inislu sens ta' responsabilità fuq liedna u jrawmu l-għaqal fl-istudenti.